Bosta pajjiżi Ewropej jinsabu mħasba bil-kbir bid-droga ġdida magħrufa bl-isem ta' fentanyl, l-eroina sintetika li kapaċi toqtol persuna bi 3 mg. F'sessjoni informattiva organizzata mid-Dipartiment tal-Kemika fl-Università ta' Malta, ġi spjegat li din id-droga hija mid-darba aktar qawwija mill-morfina u 50 darba aktar qawwija mill-eroina. Barra minn Malta, inkluż fl-Italja, din qed tinħadem f'laboratorji illegali u titmexxa festini jew attivitajiet pubbliċi kbar. L-assistent kummissarju Denis Tewma qal li s'issa l-pulizija f'Malta ma sabet l-ebda każi ta' din id-droga sintetika magħrufa wkoll bħala karfentanil. Huwa bipjaċir kbir u b'sodisfazzjoni b'serħan il-moħħ li għal issa ma l-karfentanil għadna ma tqajniex magħha, jalla ma niltaqgħux magħha għax kif għadhom kif spjegaw naqra l-sinjuri hawnhekk. Il-karfentanil hija sustanza estremament perikoluża, mhux sempliċement għal min jabbuża minnha, imma anke għal min ikun qed jagħmel xogħlu bijiet nurse, bijiet tabib, pulizija. Il-handling tagħha huwa estremament kruċjali għax anki jekk inti tmissi sustanza u jkun hemm kuntatt mal-poli tal-ġilda, daqs tat-silma tispiċċa b'overdose possibilment fatali tal-istess sustanza. Il-kap tad-Dipartiment tal-Kimika fl-Università ta' Malta, l-professur Manuel Singara, spiega li drogi mamula mill-fentanil li ġej mill-peperin ikollhom effett fuq is-sistema tan-nervituri tal-bniedem. Il-fentanil skolla għandhom effetti li dawn huma opioids, bażikament il-morfina hija opioid pereżempju, din għandha effett fuq is-central nervous system tal-bniedem. Jintużaw li the legal fentanyls jintużaw bħala pain relief u affarijiet hekk minħabba l-effett tagħhom fuq central nervous system, però jekk ikollok overdose central nervous system bażikament it shuts down. Il-professur Singara spjega wkoll id-droga karfentanil tanti qawwija li kien hemm każijiet barra minn Malta fejn skwadra sħiħa tal-pulizija kellha tingħata l-kura fis-sptar wara rejt fabrika fejn id-droga kienet qed tiġi pakkjata. Kien għalhekk li nħassil bżonn li persuni li għandhom ċans akbar li jkollhom kuntatt ma' dawn ix-xorta ta' drogi ikunu jafu kif għandhom jipproteġu ruhom. L-European Monitoring Center for Drug Abuse and Addiction qed tirrikmanda li l-pajjiżi jkollhom guidelines ta' għal daw first responders u allura id-Dipartiment tal-Kimika li jaħdem ukoll fl-identifikazzjoni ta' drogi bażikament ħassi l-ħtieġa li jipproduċi dan il-gwida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.